Ix-xogħol li qed isir fit-toroq tal-Mellieħa u Tgħawdex kien identifikat mill-Assoċjazzjoni Ewropea tat-Turiżmu bħala raġuni ewlenija għall-andament negattiv tan-negozji. Il-Ministru Chris Sajt qal li għalkemm it-toroq ma jaqgħux taħt il-kompetenza tiegħu bħala Awċi iħoss li għandu jgħid li l-ikbar inkonvenjent qed jiffaċċjaw l-Awċin. Għaliex għall-kontrarju ta' Malta fit-toroq li qed isiru x-xogħlijiet fuqhom hemm in-negozji u r-residenti. Ikbar inkonvenjent qiegħed Tgħawdex iktar milli f'Malta. Għaliex Malta it-toroq mhumiex abitabbli, mentri f'Għawdex fejn qed isir ix-xogħol hemm ir-residenti u hemm il-businesses. Skont il-Ministru Sajt il-Gvern qed jagħmel minn kollox biex inaqqas l-impatt. Transport Malta u l-Gvern għamel milli seta' biex l-impatt ikun l-inqas possibbli. Ix-xogħol fuq it-toroq fil-Mellieħa li jagħtu aċċess għaċ-ċirkewwa se jibqa' għaddej sa tmiem din is-sena, waqt li ħafna mix-xogħol fit-toroq f'Għawdex se jibqa' għaddej sa tmiem Lulju. Quddiem l-elementi ta' negozji Awċin, residenti u turisti li qed isibu diffikultà biex jgħaddu minn dawn it-toroq, Chris Sajt jgħid li x-xogħol miexi b'ritmu maġġel. Jiena li naqsam kull filgħodu kull flaxija kemm f'Għawdex u kemm f'Malta qed nara x-xogħol għaddej b'ritmu maġġel.